din famuza ta' l-squash kull ħadd jiet jismagħha. Dan idħol home visit l-istess elezzjoni ta' 98 sħana home visits fil-għodu fis-sajf. U kien l-aħħa home visit, kienu xi sija u kwart. U l-partit kien jgħidilna ċerti nies li ma kinux ivvotaw fl-elezzjoni ta' 96. Importanti di nazjonalista imma trid tikkonvinċu għad uħoġ tivvota. U dħalt għandha xi sija u kwart, issija u nofs. Għad li jini nistenni, għad ta' skużani, sinjuba, għad li nofilek xaġġax li xwob, għad li tiħu whisky għad tila lemma, whisky ma riħux, għad li birra għad tila nene preferi li, għad tila bħalissa iknuħu whisky u birra, naħseb jħoġ stimi u idnejja biskana li rħoġ. Għad tila mandek squash, xu, orin squash, għad li nitċekki, għad li ma nafx, għad li sadattant aħna u diħlin, nirrealizza li jem tifel bżoċ titfar taħħa juqot San Juan. Tifla uħba tuqot ta' stima, u kienem bejuħet u juħu xitna xerbata xil-vot. Kellek ċasa l-erbata xil-vot. Tip fuqfa t-konvinċin. Kuota. U, daqqa wahda, fetħet il-fridġ, ħarġet il-tazza, tazza twila, jek niftaka, u bat ħarġet il-fridġ kun ta' l-squash minn ġol fridġ. Tiġa stamba, x-normament l-mazzon, ġol fridġ. U, għabdet il-tazza, għabdet il-fridġ kun ta' l-squash, u mliet il-tazza kolla squash. U jina x-sename. Għal-patria. Nippu faħwa. Emmebba ta' xil-vot fin-nos. Naqbad. Naqbad. Raħġa li għamilt, kun onest, ħarist biex narekkem xa qasfija fil-ġem. Ma qasfija ma kiexe. Ma naqbad dit-tazza. U biex ma niksiriex. Dejt nippa nixwob. U xwob ċi se mola seba jo forsi t-nej. Sada t-tantaw. Beda jaqat. Dejt, un batu għaftit li xwob da zoċ ti swaba. Għad li bejt, għad li għandek t-tantaċ għad li zoċ ti għad li daqseg bisro. U narġat, għal ħafna d-dubit li għandi, għan għadġa niprofa. U bħal meta tala imni għek minna ma t-missu għek, għadġa batti t-tazza. U xwof titiħu. Għawek kompla. Beda jistela jissa, jini nitkellem, tejt nirħana. Wara xie 10 minut, għattil għaskużani, sinjura, imma għattil nħos ħafna sħana, għattil għasar l-ħin, u ħriċ, tkun danni kem xtajt il-kozza ġdida l-għu għadda brek il-karozza brek conditioning, u s-soqta lajtira dil-karozza ġiviri, għal-mnella ma kienx jemma għadhom il-wardens, għax nitħol, u insu biex immu l-offiċċju tiegħi biex nixob skossilma ħalli dal-diluted squash biex imod ninniżlu. Għad għandna kurzita. Vera mort għandx familja. Kien hemm xi kelb żgħir. Poġġejt fuq is-sufan u affixtu din. Vera. Ħana jdek oħra. Dik ibbentata. Ma ħana jdek oħra li hija vera. L-elezzjoni tal-98. Immur dar Pembroke sħana sajf imqaddes nidħol għad li jimportan noqogħdu fil-bitħa għad tilha ħija jien. Sara tant inhu dieħel fil-bitħa nara baby ma tifel żgħir forsi kellu 8 xhur 10 xhur qed jilgħab fl-art. U di tatni siġġu tal-plastik abjad fuq xi xinpoġġi. Issa immaġina jien, mhux immaġina, jien kif jien. U żid magħha 42 kilo. U poġġejt fuq da s-siġġu, sara tant qalt li tixwob xi ħaġa. Għattila jekk għandek ilma jew xi dajiet kien jiġ xi ħaġa. Sara tant qed narah daħ ħanitluha fil-kċina u da t-tifel qed narah jilab madwar. F'daqqa waħda iż-żewġ saqajn ta' wara tas-siġġu jinfetħu. U bdejt, dawk kienu l-iktar sekondi twal ta' ħajti. Bdejt diġa nimmaġina li nieżel fuq dal-baby. Kont jienu nieżel, kont diġa qed nara Times tal-għada. PM candidate kills baby. Nieżel, nispiċċa flight, kif niġi flight, u nara dat-tifer ħdejja, which ma which. Għatmulej, grazzi għal-istili.